Il-ġurnal The Times of Malta jgħid li Charles Polidano magħruf bħala ċċaqnu ippreżenta dokument lill-awtorità tal-ippjanar biex juri kif biħsiebu jirranġa medda ta' art bħal Farruċ li fiha mijiet ta' tunnellati ta' makkinarju terrapin kienu ġew mormija illegalment. Is-sit li jinsab wara l-kwartieri ġenerali ta' Polidano Brothers ingħalaq is-sena l-oħra mill-MEPA. Issa l-kumpanija ppreżentat dokument li fih proposta ta' titjib u tisbieħ ta' din l-art u qed tistenna li l-awtorità toħroġ il-permess biex jibda dan ix-xogħol. Din l-azzjoni ġiet wara li x-xahar li għadda l-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Iżvilupp marret biex tieħu azzjoni fuq medda ta' art oħra ta' 64,000 metru kwadru fejn kienet se twaqqa' numru ta' strutturi illegali. Jidher li issa l-periti tal-kumpanija qed jaħdmu fuq dokumenti simili dwar strutturi illegali oħra li l-MEPA kienet se twaqqaf f'Novembru. L-avukat Jean Paul Sammut fisem Polidano Brothers qal li l-kumpanija qed tippjana li tagħmel spezzjoni fuq il-post flimkien ma' uffiċjali tal-MEPA biex jiddeterminaw x'inhu aċċettabbli jew le.